Il-Mużew tan-Nadur Għawdex li jinsab fi Triq Diċembru 13 għadu attiv ħafna u l-istess l-atmosfera tal-miliet b'dekorazzjonijiet ma' kull rokna u l-eżibizzjoni tal-presepju li tkun mistennija kull sena. Din id-darba ħadem fuq Jean Paul Portelli li qal bdieħ minn Ottubru u l-istieħ fit-8 ta' Diċembru. Spjega li din is-sena laqda ħbib tal-presepji sezzjoni Nadur ġabed żewġ presepisti mill-Italja li għalmuhom jaħdmu bl-expanding foam u għalhekk għall-presepju tal-mużew użaw din it-teknika. Kull ħaġa li hemm ġelar jfisser xi ħaġa. Pereżempju, jekk hemm ħajt, dak jirfisser il-ħajt of the life and death, xi ħaġa Napoletana. Għandek l-anġeli jirrappreżentaw it-tfal li mietu meta twieled il-bambin. Il-presepju hekk wieħed ħares għandu kull rokna għandu signifikazzjoni. Il-pasturi huma Naplitani, inġibu mill-Italja, iżda blajnuna ta' James Azzopardi Godol tlibsu stil ludi. Il-presepju għandu eżebit sas-6 ta' Jannar. F'lejlet il-miliet, il-mużew itella l-proċessjoni bil-bambin, bis-sem ta' tfal tal-mużew u anke l-kbar, illi jilbsu l-biss tal-personaġġi kollha illi jisemmew fl-istorja ta' twelid.